Il-Qorti tal-Appell ikkonfermat sentenza ta' 4 snin ħabs għal pedofilu li nstab ħadd li kellu x'jaqsam sesswalment ma' tifla ta' 12 sena u korrompa lil ħabib ta' 10 snin. Livella ta' 45 sena mill-Isla kien appella mis-sentenza wara li ġie akkużat li fl-2017 għamel użu ħażin mit-teknoloġija biex talab tifla ta' 12 sena tiltaqa' miegħu ipparteċipa f'attivitajiet sesswali magħha u korrompa tifla oħra ta' 10 snin. Erba snin ilu il-Qorti semet kif il-ġenituri taż-żewġt tibniet kienu marru għand il-Pulizija wara li waħda mit-tfal qalet lil kuġinuha bl-abbuż li qal lill-ommu l-infurmat lill-ġenituri. L-abbuż seħħ viċin ħanut tal-merċa f'Ħal-Qormi u fil-baħar fuq il-għajn bis-swit is-sit tal-lukanda Ġerma. Waqt l-interrogazzjoni ir-raġel kien ammetta mal-Pulizija li abbuża lil waħda mill-bniet ħdejn il-baħar imma mhux lill-oħra. Id-difiża kienet argumentat li t-tifla tat il-kunsens tagħha u diġà kienet attiva sesswalment. Fil-fatt l-imħallef kien innota li x-xhieda ta' tifla ta' 12 sena u ried kif ma damitx wisq biex tat il-kunsens tagħha għas-sess anali. Minkejja dan il-Qorti argumentat li anki fis-soċjetà tal-lum fejn is-sess m'għadux tabu l-imġiba tal-akkużat ma tagħmel ebda ġid. L-imħallef Arumbuġija qal kif ir-raġel li dak iż-żmien kellu 41 sena u diversi nisa f'ħajtu ma kellux għalfejn ifittex relazzjoni sesswali ma' tifla ta' 12 sena. Il-Qorti tal-Appelli notat li l-evidenza turi li l-appellant introduċa lit-tifla sess anali u anzi inkoraġġixxa lil minuri biex tagħmel dan l-att sesswali ħalli ma jkunx hemm riskju li tinqabad ilha. It-tifla kienet qalet li r-raġel rieda tidra s-sess anali u dan il-fatt ġie interpretat mill-Qorti bħala indikazzjoni tal-pjani futuri tal-akkużat għal aktar abbuż. Dwar is-sentenza li ngħata l-imputat, il-Qorti qalet li din taqa' fil-parametri tal-liġi u hija viċin tal-minimu meta wieħed jikkunsidra il-fatti gravi li seħħew. Filwaqt li kkonfermat is-sentenza oriġinali, il-Qorti tal-Appell irrimarkat ukoll li kieku r-raġel irreżista t-tentazzjoni u ħasibha sew kien jevita ħafna nkwiet u uġigħ li kkawża fuq innifsu u fuq ħadd ieħor.